Taħt l-attivitajiet varji għall-familja kollha li l-Partit Laburista qed jorganizza nhar il-ġimgħa u s-sibt li ġejjin f'Kennedy Grove fis-Salina bit-tema niċċelebraw il-ġid tal-Maltin se jittella workshop li jindirizza għatta temi. F'kummenti lil One News, id-deputata Laburista u Whip tal-Gvern Naomi Kakija spjegat li kulħadd jista' jipparteċipa u jgħid tiegħu. Għanna s-sibt fil-ħodu mill-10 sa nofsija workshop politiku b'numru ta' diskussjonijiet li ħajkunu għaddejjin fejn qegħdin nistiednu lil kulħadd jiġi u jgħid tiegħu. Iżidet tispjega kif se jkun qed jaħdem dan il-workshop. Ħajkonna massimu ta' 3 minuti għal kull intervent, l-attività ħad tkun maqsuma fit-tlieta, għandna l-ewwel parti fejn ħankunu qegħdin niddiskutu b'mod ħieles il-komunitajiet u l-ambjent ta' madwarna, fit-tieni parti ħankunu qegħdin niddiskutu kif bħala partit qegħdin inħarsu lejn soċjetà iktar ġusta bħalma minna fl-aħħar snin, mbagħad l-aħħar nofsija għandna dibattitu ħieles dak li qegħdin ngħidu illi kulħadd jista' jitkellem fuq ix-xirid. Ħajkunu satejn fejn fihom ħajjipparteċipaw il-grupp parlamentari, deputati, il-Ministru, però iktar minn kollox nixtiequ li jipparteċipaw in-nies li ħajkunu magħna għal attivitajiet li għandna mħejjin għalihom. Sa dan it-tant dawn il-jumej ta' attivitajiet imtella mill-Partit Laburista se jinkludu qatt ta' attivitajiet oħrajn fosthom attività fiżika, anke għat-tfal, faċilitajiet għal pets, ikel u xorb, villaġġi tal-artiġjanat, merchandise tal-partit u anke żona tal-rilassament. L-attivitajiet se jaraw ukoll diskorsi mid-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Elix Ġustaliba li se jagħlaq il-jum tal-ġimgħa filwaqt li s-sibt ikun hemm diskorsi oħrajn mit-tmexxija tal-partit li jilħqu l-qofol tagħhom bil-messaġġ tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela. Għal din l-okkażjoni, għatta kumitati lokali tal-Partit Laburista qed jorganizzaw trasport mill-lokatajiet rispettivi lejn Kennedy Grove u lura.